Is-sibt filgħaxija l-Fosos tal-Furjana se jerġa' jkun il-post fejn it-talent Malti se jiżżewwaq ma' aktar artisti ta' fama internazzjonali. Din id-darba jmiss lill-kantant Taljan Eros Ramazzotti li se jingħaqad mat-tenur Malti ta' fama internazzjonali Joseph Calleja. Fu l-Fosos tal-Furjana għaddejn l-aħħar preparamenti għal dan il-kunċert annwali li t-tenur Joseph Calleja itella l-udjenza Maltija anki bil-kollaborazzjoni tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Joseph Calleja lejliet il-kunċert kellu messaġġ jgħaddi għall-udjenza Maltija. And I'm looking so forward to singing for all of you, my Maltese audience, the most important concert for me in the year. Thank you so much, over and out. Eros Ramazzotti u Joseph Calleja mhux se jkunu waħedhom, magħhom se tingħaqad l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Segment Mifsud, iċ-ċermen tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali, qal il-kunċert ta' Joseph Calleja jfisser ħafna għall-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Ekku fil-fatt dan huwa wieħed mill-kunċerti li ġie fl-aħħar tal-istaġun u wieħed mill-ikbar kunċerti li jittella Malta. Bla dubju għalina huwa importanti ħafna li nakkumpanjaw l-Ambaxxatur Kulturali ta' pajjiżna, ovvjament il-Joseph Calleja. L-Orkestra Filarmonika Nazzjonali se tkun taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast Eugene Coyne. Plassek, ovvjament, il-promoters, l-NG promoters dejjem jagħtu spazju il-talent lokali wkoll u din is-sena mhux binqas, nħalli daqsxejn waħda forsi bħala sorpriżi wkoll. U ħadkun bla dubju serata mill-isbaħ għal dawk in-nies kollha għal dawk l-eluf kollha ta' nies li ħajjettendu għal dan il-kunċert. Il-biljetti għal dan il-kunċert inbjaw ġmielhom, madankollu l-pubbliku se jkun jista' jsegwi l-kunċert live bla ħlas fil-parti għall-udjenza bil-wifqa. Grazie!